Awċi ta' 50 sena minn ICLM jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' oli ta' solar meta kien qed jagħmel xi xogħol f'residenza privata. L-aċċident seħħ il-bieraħ għal-ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija fit-triq Malta f'ICLM stess. Fuq il-post immedjatament issejħu tim mediku membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jassistu waqt li ambulanza ħadet lir raġel l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għall-kura. Aktar tard huwa ġie trasferit l-Isptar Mater Dei fejn instab li kienet isoffri minn ġrieħi serji. Il-Maġistrat Simon Grek ġiet informata bil-każ u ħatret inkjesta waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Tifla ta' 10 snin li kienet fost il-grupp ta' studenti u koordinatriċi ta' skola privata involuti fil-ħabta bejn minibus u Bowser tal-ilma fiż-Żejtun l-erba' kmienu wara nofsinhar instab li tinsab għadha gravi. Dan fil-waqt li l-koordinatriċi ta' 17 sena, 3 ibniet u 3 subien li l-età tagħhom tvarja bejn 7 u 13 sena ġew iċ-ċertifikati li weġġew ħafif. Il-każ seħħ fit-triq il-Marrubja kantuniera ma' triq Ħobbejża għal-ħabta tas-sija tal-bieraħ wara nofsinhar waqt li Bowser kien misjuq minn raġel ta' 20 sena residenti San Pawl il-Baħar u l-minibus bit-tfal misjuqa minn raġel ta' 69 sena residenti Ħażebbuġ. Timijiet mediċi mal-ewwel assistew fuq il-post tal-aċċident minn fejn il-vittmi ittieħdu l-Isptar Mater Dei għal aktar kura medika. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Raġel u mara ttieħdu l-Isptar Mater Dei wara li weġġew f'żewġ aċċidenti separati ta' traffiku l-bieraħ. L-ewwel wieħed seħħ ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar fit-triq Sant'Antnin f'Witilajn. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li anzjan ta' 80 sena residenti Witilajn intlaqat minn mutur misjuq minn anzjan ieħor ta' 80 sena residenti Raħal Ġdid. It-tieni aċċident ġara l xi 9 ta' filgħaxija fit-triq il-Fejġel fir-Rabat fejn irriżulta li mara ta' 65 sena intlaqtet minn vettura misjuqa minn raġel ta' 76 sena li tnejn li huma residenti mir-Rabat. Timijiet mediċi taw l-assistenza fiż-żewġ aċċidenti u l-vittmi ttieħdu l-isptar fejn ġew iċ-ċertifikati li weġġew gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.